Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqa' mal-Professur Charles Briffa. Il-Professur Charles Briffa huwa kritiku letterarju u studjuż tal-ilsiem Malti u traduzzjoni. Fost il-pubblikazzjonijiet tiegħu insibu kemm xogħlijiet ta' kritika u storja bħal in-Novella Maltija tal-1999, il-Letteratura Maltija, l-Istorja tan-Narrattiva tal-2008 u il-Lingwa tal-2010, kif ukoll xogħlijiet letterarji pa' traduzzjoni ta' Beowulf għal Malti u romanz poetiku Temenos, li fil-fatt minnu se naqralkom silta llum. Sal-bidu tal-qima tal-ħaġar ħatara nislek xkien. Tmur fil-bikri meta fuq dina l-art, il-bniedem waqaf jaħseb għal rasu biss u jgħix beda ma' ħaddieħor u l-ħila tiegħu lil kulħadd bdiet tiswa. Il-ħajja flimkien saret ħtieġa u l-għajxin sar frott ta' xogħol jibes tal-idejn. U din il-ħtieġa nibtet lil mexxej, l-aġuża, il-ħaddiem, il-bidwi, il-bennej u sajjiet it-tjur u dbejjeb. L-uliet nibtet u l-ħsieb tal-uliet, il-qima tax-xjuħ, il-ken tal-qraba. Min irid kien jibqa' waħdu, kien isir maqtuħ barrani u jitwarrab mill-moħħ ta' min kien flimkien. Tmur fil-bikri meta l-bniedem beda dieħel flemna wara jiem is-seħer. Beda jifhem li hemm qawwiet aqwa minnu li jmexxu l-ħolqien u l-ħajjin. Beda jarafhom u jagħmel ħiltu biex joġobhom bqima u ġieħ. Ħsibu ddawwal u beda jitgħallem iżewweġ it-twemmin mal-ħidma. Ħidma li tat qotja ta' debħa, tlissim ta' talb, imġiba tal-ġema mitluba mid-drawwa b'wirja ta' xerqa. Biex jinoġbu l-qawwiet kien hemm għana tħaħen imfewħa, tifħir u mejjeb. B'dan kollu beda jersaq bil-mod biex iħobb l-ajru. Jibqa' safi ħanin, ħajjiġbaħ lil-qawwiet. Fehem il-bniedem li s-seħer ma kienx qed iġib il-mixtieq u bħiltu ma setax irażżan jew iqanqal is-saħħiet tal-għejxin. Ta' li kien ara fin-nuqqas u djufija tiegħu. Dak li kien qed iseħħ fil-ħolqien kien qed iseħħ mhux b'seħer, imma għax xi qawwiet kienu qed iġibu kollox. Xita, xemx, mewt, twelid. Ara fil-qawwiet li jaħkmuh bħala mixja fil-manuna tiegħu. Qawwiet setana li ma kellu ebda ħila jliġġem. Kellu joqgħod hekk għalihom. Dawk ta' moħħ żgħir baqgħu imwaħħlin mas-seħer. U dik kienet silta minn Temenos. Issa nistieden il-Professur Briffa biex jiġi hawnhekk. Kif inti? Mhux ħażin. Grazzi ħafna tal-ilqajt l-istedina tagħna. Grazzi lilek. Mela, il-poeżija epika kienet meqjusa anakronistika fl-era tar-romantiċiżmu. Fil-kontest temporali attwali li jħares lejn narrattivi universali u simboliċi b'suspett kbir, ma taħsibx li ħafna mill-qarrejja se jkunu xettiċi, speċjalment fir-rigward ta' karattri tipo l-eroj raġel, il-mara vittma, liben ubbidjenti, il-ħajjen li epitomizza il-ħażen. Kont konxju minn dan l-aspett waqt li kont qed tikteb ix-xogħol, jew ma kienx kwistjoni ta' konsegwenza kbira? L-aħjar li naraw dan ix-xogħol fil-kuntest lokali qabel ma mmorru fil-kuntest internazzjonali għax inti semmejt l-era tar-romantiċiżmu ma kelli l-ebda ħsieb li ndaħlu fl-era tar-romantiċiżmu. Imma li kelli ħsieb huwa li ndaħlu fl-isfera letterarja Maltija u x'naraw fl-isfera letterarja Maltija fil-ġrajja fejn tidħol il-poeżija narrattiva. Il-ġrajja tal-poeżija narrattiva fil-Malti tibda minn Jonathan Vassallo f'nofs is-seklu 19, il-Ġifen Tork. Mbagħad hemm mela il-Ġifen Tork huwa narrattiva storika. Ħabiċċa storja u daħħala storja bħala history qed ngħid sewwa. Mbagħad insibu l-jienu lil minnu ta' Dunkarn sewwa li hija l-ġrajja filosofika. Mbagħad insibu l-epopeja ta' Ġensna ta' VM Pellegrini u allura hemmhekk għandna il-ġrajja nazzjonali. U nsibu minn George Zammit l-anja ta' Sebaniċeċ li hija ġrajja ġeografika. U dan, Temenos, huwa ġrajja kognittiva. Qedhom kollha differenti. Dak kien l-iskop. Allura, qabel ma mmur lejn kwistjonijiet internazzjonali, dawn nara is-sem ta' dan ix-xogħol fl-isfera lokali. Issa, x'kien il-ħsieb warajh għaliex inti hemmhekk semmejt il-raġel
l-eroj u l-mara bħala vittma. Le, Antonella, il-mara mhijiex vittma hemmhekk, orrajt, il-mara tmut, imma għala tmut. Fin-nobiltà tagħha, jiġifieri hemm dinjità. Il-mara tagħżel il-mewt biex ma tiġix irrejpjata. Minn min? Mill-bniedem ħajjen, mill-ħażin. Li hemmhekk l-ismijiet huma kollha simboliċi. All right? U il-ħażin huwa akri. U akri li jixtieqha sewa u hija l-mara tal-eroj li huwa għaqli, għax għaqli huwa l-isem. Tażel li ma tħallihx jirrejpja u tmut. U dak jinħasad. Li għażlet din, għamlet din l-għażla, immi uriet li hija nobli. Tantu hekk illi rebħitlu. La volja mietet, għaliex rebħitlu? Għax imbagħad hu rrejpja ġisem mejjed. Għas annimal ma jagħmel dal-affarijiet fuq annimali ieħor, ġifieri għalkemm baxxietu. Mela hemmhekk rebħet. Kien kelli ngħid min tilef, naħseb jiena li tilef huwa l-eroj għax tilef mara bħal din għax dik il-mara kienet tagħtih ġieħ enormi mingħajra dak l-eroj kien ikun differenti. Għaliex huma komplementari, infatti hemm waqtiet fl-istorja ta' dan ir-romanz poetiku meta naraw l-mara li fil-ħsieb intellettwalment ġifieri hija superjuri. Tifhem għax dak kien il-ħsieb illi naqbad l-istorja u nispara lura lejn il-qedem. X'qedem hu? Il-ġrajja bikrija ta' Malta meta imbniet l-imnajdra. Sawa, sa kif imbniet l-imnajdra jien ma nafx, imma bdejn nistħajjel li imbniet mod. U f'dak l-istħajjel tiegħi jiena bnejt storja. Imma l-iskop tiegħi kien li nuri n-nobiltà tal-Malti. U n-nobiltà tal-Malti, issa il-kelma Malti, mhux bil-fors qiegħda fil-maskil biss, nifhem ġifieri tinkludi wkoll kif qed ngħid anke lill-mara. Id-dem Malti, all right? Kif x'kellu psikoloġikament ġo fih biex wasal biex din l-art sagra, all right? L-art sagra għaliex hija nazzjonali hija tagħna ta' ġensna, right? Għandha storja fiha imbnew ċerti strutturi, ċerti binijiet illi il-ħaġar tagħhom iqim id-dinjità tal-bniedem. Infatti parti mill-isem tal-ktieb Temenos il-ħaġar għadu ħabib tal-imnajdra. In-nota Antonella li hemmhekk għandek il-ħaġar għadu ħabib tal-imnajdra, dik tista' tkun jew sentenza nominali jew sentenza verbali. Il-ħaġar għadu ħabib. Stones are still friends. Imma hemm dik tista' tkun il-ħaġar għadu ħabib. Stones are enemies, għadu, and friends. All right? Ġifieri hemm dik apposta biex nuri kemm il-ġrajja tal-ktieb tal-istorja qed tidħol fil-ħsieb għaliex kif għadt fil-bidu hija ġrajja kognittiva, intellettwali. Hija importanti. Issa importanti wkoll li nispjega jiena lil ħadd ieħor li kull kelma li għamilt inkonxju tagħha waħda. U t-tieni nippretendi li min se jaqrah ikollu s-sabar li jaqrah. Min m'għandux sabar jaqra mhuwiex tajjeb għal ktieb. Sewa jien meta nkun irrid naqra naġġel nieħu komik ma nieħux poeżija. Fil-fatt il-poezija ġiet pubblikata b'annotazzjonijiet estensivi li jservu mhux biss biex jagħtu tifsira ta' kliem arkajku, iżda wkoll biex jitfgħu dawl fuq iġbijat
u s-simboli użati fil-poezija. Dan għax ħassejt il-bżonn li tigwida l-arrej jew kien aspett stilistiku bħal dak ta' The Wasteland ta' T.S. Eliot, per eżempju? Sewa, it-tnej li huma. Kemm biex nigwida u kemm nigwida l-arrej. U kemm għaliex kien hemm skop stilistiku. U l-iskop stilistiku nixtieq niftaħ daqsxejn fuq u għaliex huwa interessanti. Ukoll. Inti semmejt il-kliem arkajku. Il-kliem arkajku mhux qiegħed hemmhekk biex itaqqal. Le. Ħalli qabel ma nkompli ngħidlek daqsxejn anke dan kif twieled dan ix-xogħol. Ekku, importanti. Kien hemm żewġ avvenimenti illi imbuttawni biex nikbu. Darba kont qiegħed bħala turist Carnarvon, Wales. Carnarvon huwa kastell antik, rajt għat turisti, u konna mixħutin fuq it-terf, fux ma ta' turisti hekk, ħadd ma jaf il-ħadd, lingwi differenti, u konna qed nisimgħu wieħed qed jgħidilna storja bil-Gaelic u ħadd minna ma konna qed nifhmu, imma kulħadd kien imsaħħar bil-ritmu, bil-mużika tal-kliem li kien qed jipproduċi. Xi tfisser? Il-poeżija twetqet magħna mingħajr ma fehmna kelma waħda. Alright? Mela il-kliem arkajku jien għad jekk jien irnexxieli hemmhekk nasal biex napprezza poeżija, il-kliem arkajku għandu l-istess qawwa, vera jew le. Dik kienet il-mistoqsija li rrid iwieġeb. Darb'oħra kont qiegħed ikkampjata għamilt xi xahrejn foresta Poland, okay? Naħa ta' Lublin biex niftehmu. U hemmhekk kif kont dik in-natura ħiemda, jien bdejt nifhem ftit il-bniedem bikri li kien f'kuntatt kontinwu fil-ħemda man-natura ċerti sentimenti kif kienu jgħaddu minn ġo fih. Għaliex issa għamiltek jien għax jien nemmen li l-bniedem huwa l-istess jinbidel l-ambjent, alright, imma s-sentiment huwa hemm jekk jien qed nara xi ħaġa sabiħa, nara Malta, nara l-Ingilterra, nara ċ-Ċina, nara rajta mit-sena ilu. Qed niftehmu ġifieri, la hi sabiħa. Issa sabiħ huwa naturalment soġġettiv. U dawn iż-żewġ esperjenzi, infatti meta kont Poland bdejtu dan ix-xogħol jien u f'dak ix-xahrejn tal-lajt mhux ħażin xogħol, fimt mbagħad meta ġejt hawn mbagħad naturalment bdejt iktar inlaħmu u nteħsura, eċetera, eċetera. Issa, il-kliem arkajku, però, għandu funzjoni oħra. Hemmhekk għalhekk għadlek li għandu funzjoni wkoll stilistika, għaliex dan il-ktieb jidħol fil-istrateġija tiegħi ta' x'jien nipprova nagħmel bil-lingwa Maltija u bil-letteratura Maltija. X'jien nipprova nagħmel? Jien qed nuri r-riżorsi tal-Malti. Nagħmel x'nagħmel, nuri r-riżorsi tal-Malti. U minħabba li fix-xandir ili naħseb daw l-aħħar 20 sena, right? Inxandar il-ġraja wara l-kelma, fis-sens li kull kelma li għandha il-ġraja tagħha. U nipprova mmullura kemm jista' jkun fil-ġraja biex nuri s-siwi tagħha. U waqt li kont qed nagħmel dawn il-programmi, tfaqqas ukoll kompla jiżdied dan ix-xogħol. U infatti inketeb matul dak il-perjodu kollu. Imma x'inhi dan il-kunċett? Għaliex hemm it-termini hemmhekk arkaiċi? Għaliex fl-arkajiżmu qed nitkellem għas-sitwazzjoni Maltija. Fl-arkajiżmu hemm il-mentalità ta' niesna. Mela jiena dan huwa parti mill-proġett tiegħi illi nipprova noħroġ profil antropoloġiku tal-Maltin ta' qabilna, tal-antenati tagħna. Infatti hemmhekk hemm affarijiet illi juru din u allura meta ssib inti kelma arkajka issa fis-sens ta' tkun qadima u mejta. Alright? Meta inti ssib dik il-kelma, jiena mmur lura etimoloġikament għat-tifsira tagħha. Ftemna? Jiġifieri hija l-etimoloġija
illi tatini informazzjoni fuq il-mentalità tal-Maltin. Ħaniħu eżempju. Emmek ximkien jien ngħid sewa, ċoj ngħidha kemm il-darba bejnu u bejn ruħu. Right? U ruħu ħarġet minn ġismu. U x'inhi di? Il-bejnu u bejn ruħu. Il-poeżija turija letteralment bejnu u bejn ruħu. Għaliex? Għax dak kien twemmin filosofiku bikri. Illi l-bniedem huwa magħmul minn żewġ bnedmin, wieħed ta' ġewwa, illum aħna nsejħula r-ruħ, alright? U dak ta' barra, il-ġisem. Ftemna, u hawnhekk din tagħmilha ħajja. Għalhekk qed ngħidlek illi qed immur lura jiena biex niskopri wkoll il-mentalità ta' niesna. Din hija il-ħaġa li ippruvajt noħroġ ukoll f'din il-poeżija. Però tittoħodha fl-istrateġija tiegħi panoramika ta' dan il-ħsieb illi nipprova nuri il-mentalità ta' niesna kif żviluppat. Sfortunatament m'għandniex evidenza miktuba. Ma nistax ngħid jiena il-Malti kif kien 2000 sena ilu. M'għandna xejn miktub. Sa 1000 sena forsi għandna xi frak l-ewwel hemm, niftehmu ġifieri hemmhekk nistgħu. Ma 2000 sena u dan għad imur lura għal kważi 3000 sena sewa, ġifieri iktar u iktar m'hemmx. Okay. Tema importanti fil-poeżija hija d-dikotomija bejn il-ħsieb u l-emil. Tista' forsi telabora ftit fuq din it-tema u tgħidilna għalfejn kienet daqshekk importanti fir-rakkont? Għaliex it-twaħħid ta' l-emil u l-ħsieb tagħti il-karatteristika ewlenija tal-protagonist, tal-eroj. Iġifieri, il-karattru tiegħu huwa magħmul minn dawn iż-żewġ fatturi. Iġifieri l-emil, hawnhekk biex niftehmu qed ngħid eroj mhux fis-sens ta' xi Rambo jew Schwarzenegger, niftehmu jew Hercules, le. L-eroj huwa l-eroj għax ħaddem il-ħsieb. Jagħmel affarijiet bil-għaqal. Meta l-eroj u martu ikunu qegħdin jaħsbu kif sa jsolvu problema. Sempliċi llum għalina biċċa mirkeb tal-baħar kif sa jżommuh milli jiflowtihalhom il-barra. Fimt? U tiġiha f'moħħha hi li taqbad l-erq ta' siġra u torbtu. Fimt? Imma hemmhekk hemm il-ħsieb. Huwa sempliċi tinsiex li hawn aħna qegħdin f'atmosfera bikrija. Mela kull nitfa li llum aħna noħduha for granted kellha ħsieb qawwi. U dak li jipprova jieħu hemmhekk. U allura l-eroj jidher il-bniedem illi qabel ma jagħmel jaħseb. U dak bekk ikun qed jagħmel ġieħ mhux lilu nnifsu, għaliex hawnhekk għandna ambizzjoni ġeneruża. Għaliex ġeneruża? Għaliex kull ħaġa maħsuba illi l-eroj jgħaddi minnha hija għal ġid tal-komunità. Right? Hemmhekk komunità hija komunità żgħira, imma tirrappreżenta s-soċjetà sħiħa. Right? Ġifieri kif qed ngħid jiena hemmhekk għalhekk għadlek fil-bidu li hija narrattiva kognittiva għaliex tidħol fil-ħsieb fl-intellett ta' dan l-eroj biex tara daqsxejn il-proċessi tiegħu ta' ħsieb li waslu anke għall affarijiet li huma sempliċi. Alright? Mbagħad hemm l-affarijiet li mhumiex sempliċi fil-fatt, għaliex il-ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin din qatt mhi sempliċi. U jerbaħa wkoll bil-ħsieb u kif għadna l-ewwel ukoll anke jerbaħa bil-ħila ta' martu. Kemla ġifieri hemmhekk hemm it-twaħħid taż-żewġ timħoħ illi iżidu id-dikotomija li inti tkellimt fuqha. U dik hija karatteristika tal-Malti ta' dejjem. Infatti narawha anke jekk aħna nieħdu bħala eżempju l-ewwel poeżija li għandna miktuba illi nafu biha l-Kantilena, hemmhekk hemm kemm il-ħsieb u kemm l-emil. Fil-vers tan-nofs Kaxaro jgħid, waqgħet li d-dar, rajt, ma x'nagħmel, inqum u nerġa' nibniha. Ara, il-ħsieb tiegħu fiex waslu.
sa jagħmel xi ħaġa. Niftehmu ġifieri hemmhekk u tibqa' sejra hekk għax imbagħad hemm storja sħiħa ta' dak kollu. Mela, profs, hawnhekk għandna sensiela ta' kotba li ġibt miegħek. Ejdina xi dwarhom. Mela, kif qatt jiena għandi fil-ħsieb tiegħi huwa li kull darba li nikteb xi ktieb sewa ikun qed ngħin fl-argument tal-qawwa tal-Malti. Jien dak l-iskop tiegħi li nuri li r-riżorsi tal-Malti huma qawwi u nistgħu nagħmlu ħafna użu minnhom. Fil-poeżija narrattiva li tkellimna fuqha hemmhekk użajt ħafna is-semitiku u l-arkajiżmi. Sewa, ħalli qed nipprova nifhem illi fil-seklu 21 dak għad jista' jiġi utilizzat. Meta mort għal ktieb għal kodba ta' tfal, hemmhekk dik hija traduzzjoni ta' Geronimo Stilton, hemm 12 il-wieħed, hawnhekk imbagħad ħaddimt lingwa iktar moderna illi jifhmuha t-tfal. U allura hawnhekk se ssib ħafna influenza tal-kliem li aħna importajna mill-Ingliż. Ftemna? Ġifieri għandek dik ukoll għax hija riżorsa importanti wkoll għal tal-lum. Jekk immorru għal ktieb bħal dan, sewa, hawnhekk hawn it-tħaddim tal-riżorsi kollha kemm huma li hemm fil-Malti, jiġifieri s-semitiku, ir-romanz u l-element Ingliż hemmhekk. Jiġifieri meta inti tħaddimhom kapaċi tipproduċi ħafna. Infatti jidher ix-xogħol li hemm ħafna, ftemna, huwa hekk. U dan mbagħad naturalment dan il-ħsieb komplejt ukoll fl-istudji tiegħi, pereżempju hawnhekk l-istudji tat-traduzzjoni. Sewa, traduzzjoni wkoll qed tgħinna ħafna xi traduzzjoni ta' sem importanti speċjalment fis-seklu 19. U għadha sal-lum, ta' sem importanti biex tiżviluppa, pereżempju, il-proża Maltija. Ftemna? Llum il-ġurnata traduzzjonijiet tagħti sema wkoll biex aħna nifmu ħafna drabi mentalitajiet oħra. Il-klassika, l-argument klassiku, mhux Malti dan l-argument, huwa argument internazzjonali. Li kieku il-Bibja ma ġietx tradotta, u hekk kieku ħadd ma jkun jaf biha, mhux kulħadd se jkun jaf jaqra dik il-lingwa, qed niftehmu, u l-istess għal meta wieħed jara daqsxejn il-poeżiji ta' Omero, pereżempju, mhux kulħadd jaf bil-Grek antik, kieku mhux għax ikunu fit-traduzzjoni allura ma nkunux nafu bihom. Ġifieri traduzzjoni tagħti. U fil-Malti it-traduzzjoni għandha sema wkoll. Ġifieri l-użu tal-Malti fit-traduzzjoni huwa qawwi wkoll. Sewa. Mbagħad hemm dizzjonarji wkoll. Sewa, dizzjonarji qed jagħtu il-faċilità illi aħna nirrealizzaw illi l-aspetti illi hemm fid-dinja tal-lum f'pajjiżi oħrajn, aħna b'xi mod nistgħu nġibuhom fil-sirna. Issa, kif? Jew niġġeneraw il-kliem tagħna stess. Sewa, ġifieri nivventaw aħna. Mir-riżorsi dejjem, mhux jiġifieri il-barra mir-riżorsi, jew nkella nimportaw. U dak li nimportaw però nagħmluh tagħna. Huwa dejjem hekk, il-Malti ilu jagħmel hekk ħafna. Jekk pereżempju nieħu il-każ tal-kelma siġra pereżempju, fl-Arbi 1000 sena ilu, hawn Malta kienet xaġara. Xaġara. U l-Malti ta' qabilna għaliex ix għamela s u ġaba siġra. Mistoqsija li mhux bil-forsi wiġbuha. U mbagħad kellu l-istess Malti 1000 sena ilu il-kelma xams. U s-għamela xessa, mela xamx. Ġifieri, ara daqsxejn, dawn huma proċessi li dejjem ikunu seri. U llum qed nagħmlu l-istess aħna, u x'hekk. Bħal meta pereżempju tajt if followja. Follow, if, element mill-isqalli, u follow mill-Ingliż u lja element semitiku. Terġu kelma waħda tiddaħħalhom, ġifieri hija lingwa sabiħa ħafna għaliex tħaddem ir-riżorsi kollha tagħha.
Xiktar. Umbat, naturalment, għanna jina għandi ċerti studji li, per esempio, dana jgħat ta' Oliver Frigieri il-traduzzjoni għall-Inglis, għalix hawnhekk l-argument huwa kif san esportawa il-litteratura Maltija, u għawet morru l-ura għat-traduzzjoni. Skużawni. Il-traduzzjoni hija dik li trid tejna ħalli nesportaw l-nafusna, ġifiri minnar dik ma nistaw namlu xejn. Fejn ikunem riċerka, mbagħad anka riċerka daqqa niktiba bl-Ingliż, hawnhekk hawn l-istudju fuq Mario Azzoppardi, Traveling Between Shadows, biex id-dinja akkademika barranija tkun taf x'għandna aħna wkoll, ġifieri u taf kif nanalizzaw l-affarijiet. Ġifieri ma dak jrid imur flimkien mat-traduzzjonijiet tax-xogħlijiet ftemna. Aspett ieħor huwa fejn jidħol l-istudju dirett tal-Malti, il-varjetajiet tal-Malti. Il-varjetajiet tal-Malti ġifieri il-Malti bħala lingwa x'varjetajiet hemm, ġifieri hemm dialetti, sewa li huma varjetajiet ġeografiċi biex niftehmu, okay? Imma hemm ukoll varjetajiet soċjali, temna, u varjetajiet ukoll marbutin mal-professjoni jew max-xogħol. Ċekk, ġifieri il-lingwa tal-furnar mhijiex l-istess lingwa tan-nutar, imma dawn it-tnejn għandhom il-post. U f'dawn iż-żewġ gżejjer żgħar tant hawn varjetà, tant hawn rikkezza ta' lingwa illi hija interessanti. U dan dak li jagħmel jipprova jagħti nitfa minn dik ir-rikkezza. Ftemna? Anka id-differenza anka bejn il-ġenerazzjonijiet. Ġenerazzjonijiet il-kbar għandhom lingwa differenti tal-ġenerazzjonijiet iż-żgħar, anzi kultant tisma' il-kumment li ma jifhmux il-xulxin. Issa, illi ukoll xtaqt ngħidlek l-ewwel, Antonella, illi meta kont nitkellem fuq il-poeżija narrattiva Temenos, dan sa ċertu punt huwa reazzjoni kontra il-lingwa Maltija tal-Facebook. Asra, kont se nuża l-kelma imbiċra, imma ħanamilha ċara, ara. Il-lingwa tal-Facebook hija tajba għal-Facebook. Naturalment, tiġi ħażina meta l-lingwa tal-Facebook u l-lingwa tal-mobile imqasra u ħafna drabi bl-iżbalji, all right? Meta tintuża f'eżami se tiġi penalizzata. Però xogħol tal-letteratura miktub fġieħ il-letteratura, art for art's sake, dak għalhekk inkiteb, right? Anke jekk ma jaqraħħad, mhux il-każ għax naf tlieta li ġew jgħiduli li jixtiequ jiddiskutu l-affarijiet li hemm għax qed jaqrawh bil-mod. Jingħad li dak irid jinqara bis-sabar. Nifhem kellha ma jinqara xejn. Hawnhekk għandek din il-ġibda għal letteratura fġieħ il-letteratura nfisha. La biex tagħmel il-flus, la biex tixbet il-qarrejja, right? Naf li xogħol bħallak ma tantx jixbet wisq qarrejja, imma l-ftit li jixbet huma nies illi kapaċi jintefgħu jaqraw poeżija bis-sabar. Jiena meta naqra gazzetta naqra f'Emżatajn, imma meta xi ħadd jibgħat li poeżija jew ktieb tal-poeżiji, fuq kull poeżija ġieli nagħmel nofsinhar biex nifhem id-dinja kontestwali ta' dik il-poeżija xi tkun qed toffrili. U dik li rrid ngħid jiena li jrid ikun hemm is-sabar. Ftemna? Issa il-Malti kapaċi jagħmel dak kollu u kapaċi joħroġ ħafna affarijiet oħrajn għaliex hija lingwa ħajja. Imma ma rridx noqgħod ngħid għax dik hija
qadima mejta. Skont, naturalment, fil-gazzetta minn issa nuża dik it-tip ta' lingwa li użajt hemm. Ekku. Qed niftehmu kieku qed nagħllem il-Malti minn issa nuża dik it-tip ta' lingwa, imma għall-iskopijiet letterali iva nasal biex nuża di qed niftehmu. U dan huwa parti mill-kunċett kollu li tkellim fuqu anka ftit qabel, il-kunċett ta' l-antropoloġija tal-lingwa. Ekku. Grazzi ħafna profs tal-li ġejtu u samt ma naħsibiet. U grazzi lilek ukoll. Grazzi. Grazzi tal-li segwejtuna għal dan il-programm Wiċċ in Wiċċ, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor.